Ħadd il-Palm jibda bir-rakkont tal-daħla ta' Ġesu f'Ġerusalem u ħin minnhom f'dan ir-rakkont skont il-Vanġelu ta' San Luqa il-Fariżej jgħidu minn fost il-folla u jgħidulu ċanfarhom lid-dixxipli tiegħek. U Ġesu jinsisti jekk jieqfu huma jibda jitkellem il-ġebel. Aħna fil-bidu ta' din il-ġimgħa mqazza. Se nagħmlu bħal ġebel siket jew bħal dixxipli li jingħaqdu biex ifaħru l-mulej tal-imħabba tiegħu għalina. Se jkollna mumenti ta' skiet, ta' ġabra, tajjeb li naħsbu kemm Alla iħobbna. Ġesu li jagħti ħajtu għalina u għas-salvazzjoni ta' kull wieħed u waħda minna. Illum nilqgħuh bl-għajjat ta' ferħ, nisemgħu ir-rakkont kommoventi tal-passjoni u l-mewt tiegħu. U hekk nibdew ġimgħa tas-sew qaddisa. Jalla din tkun ġimgħa ta' faraġġ, ta' maħfra, ta' rikonċiljazzjoni u ta' mħabba għal kull wieħed waħda minna.